L-Assoċjazzjoni tal-Lukandi u Restoranti temmen li l-Gvern għandu jinvolvi lis-settur privat fit-tmexxija tal-Linja Nazzjonali tal-Ajru l-Air Malta dan fl-istess ħin li jżomm l-interess strateġiku tiegħu. Il-President tal-MHRA Paul Buġejja qal li l-Air Malta hija importanti ferm għall-industrija tat-turiżmu f'pajjiżna u bħalma għamlet dejjem l-MHRA qed tajt tagħha dwar x'għandha tkun it-triq il quddiem. Buġejja fakkar kif l-assoċjazzjoni tiegħu kienet ilha twissi dwar l-Air Malta iżda kien biss meta l-Air Malta kienet f'xifer ta' falliment li ttieħdet azzjoni konkreta u dan anke għaliex il-gvern preċedenti kien imġiel jagħmel dan mill-Unjoni Ewropea. Meta kienet jikkummenta dwar dak li seħħ fil-passat Buġejja qal li dan wassal biex l-azzjoni kienet ftit tard u għalja ħafna. Buġejja tenna li l-ħtieġa li l-Air Malta tifhem li issa huwa żmien il-bidla u għalhekk għandu jkun hemm mudell ta' negozju ġdid. Mudell li jinvolvi l-privat u li jixbaħ lil dak tal-Bank of Valletta saħaq Buġejja. Fl-istess ħin li l-linja nazzjonali teqpa tal-Maltin għandu jkun hemm alleanzi strateġiċi reġjonali u globali bilan li l-linja tal-ajru tkompli tiżviluppa.